Zaghzugh ta' 20 sena mir-Rabat jinsab fil-periklu tal-mewt wara inċident tat-traffiku f'Ħattart. L-inċident seħħ għal-ħabta ta' 6:15 ta' 2 filgħodu fit-triq l-Mdina. Zaghzugh kien sejjer lura d-dar wara li attenda parti f'Paċeville meta malli wasal ftit qabel is-speed kamera li hemm f'din it-triq u għatref il-kontroll tal-karozza u baqa' dieħel b'impatt qawwi f'ħajt. Il-karozza spiċċat ħabtet ma' faċċata ta' residenza privata fit-triq Oliver Raġus tħares fid-direzzjoni opposta. Fuq il-post issejħu l-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili li kellhom iqaxtu il-bieba tan-naħa tax-xufier sabiex iż-Zaghzugh jinħareġ mill-karozza. Huwa ttieħed l-isptar Mater Dei fejn ġie ċertifikat li sofra ġrieħi serji f'rasu u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat Tonio Mikallef Trigona kien informat b'dan l-inċident u ħatar diversi esperti fosthom l-espert tekniku Mario Putiċiċ, il-perit Richard Aquilina u l-uffiċjali mit-taqsima tal-forensika. L-ispettur Jonathan Ramsley tad-distret qed imexxi l-istħarriġ dwar dan l-inċident.